Nsalmi l-kom nil-għakom maħna l-program jħor Priorita Malta. L-lum ser niddiskutu suġġett mill-aktar interessanti, ser niddiskutu l-bilanċ bejn il-xol u l-familja u anke l-sfidi l-qed jaffaċċjaw il-familji moderni tal-lum il-ġurnata biex kunu jistaw jilħu dan il-bilanċ. Propju f'dan l-ewwel servizz ser nagħtu ħarsa għalejn uħud mill-sfidi l-qegħdin naffaċċjaw l-lum il-ġurnata f'dan ir-rigward u se naraw ukoll x'inizjattivi qegħdin jittieħdu kemm lokalment kif ukoll fl-Unjoni Ewropea biex jgħinu lill-familji jilħu dan il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-familja. Naraw. In-numru ta' nisa li ħarġu fid-dinja tax-xogħol żdied b'ammont konsiderevoli 50 snin. B'hekk issa għandna 55.5% tan-nisa bejn 20 u 64 sena li qed jaħdmu. Fil-waqt li 83.1% tal-irġiel tal-istess età jinsabu fis-suq tax-xogħol. Dawn in-numri flimkien mal-ħajja maġra li qegħdin ngħixu jkomplu jżidu l-importanza li nżommu bilanċ bejn il-ħajja privata u x-xogħol. Fil-fatt sħarriċ li sar mill-Aġenzija Ewropea Eurofound qed juri kif hemm 17% tal-ħaddiema Maltin intervistati li qalu li jħossu li l-ħinijiet tax-xogħol li għandhom mhumiex adekwati biex jirkonċiljaw bejn ix-xogħol u l-familja. Minn dan l-istudju joħroġ ukoll li l-ħaddiema Maltin qegħdin ma' dawk li l-aktar li jħossu li x-xogħol qed jaffettwalhom ħajjithom. Dan il-Gvern ħa diversi inizjattivi sabiex dan ikun jista' jsir fosthom permezz ta' inizjattivi bħat-twaqqif tal-Maternity Fund, servizz ta' child care b'xejn u fis-servizz pubbliku s-saħħa it-teleworking u ħinijiet aktar flessibbli tax-xogħol. Fl-istess waqt dan il-Gvern jagħti jikkunsidra wkoll inizjattivi oħra ġodda bħall-Family Leave sabiex dan jinqasam bejn il-koppja. Kif ukoll għaddejjin diskussjonijiet sabiex il-ħaddiema Maltin jingħataw lura l-festi pubbliċi. Fuq livell Ewropew bħalissa għaddejjin diskussjonijiet fuq direttiva dwar bilanċ bejn xogħol u ħajja privata. Prinċipalment din id-direttiva għandha lan li saħħaħ l-iskema tal-parental leave eżistenti jiġu introdotti carers leave u paternity leave kif ukoll ħinijiet aktar flessibbli tax-xogħol għall-ġenituri u carers li għandhom raba tagħhom dipendenti fuqhom u dritt li ġenituri jitolbu arranġamenti flessibbli fuq il-post tax-xogħol. Sabiex niddiskutu aktar dwar il-bilanċ bejn il-ħajja privata u x-xogħol ngħaddu issa għad-diskussjoni fl-studios. L-lum qegħdin niddiskutu il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-familja, diskussjoni tkompli issa fl-istudio flimkien ma' l-Europarlamentari Mirjam Dalli kif ukoll it-terapista tal-familja Dr. Charles Azzopardi. Grazzi ħafna talli tinsabu magħna. Mirjam, ħa nibda ftit daqsxejn dan is-suġġett imma mill-att tal-Unjoni Ewropea. X'qiegħda tagħmel l-Unjoni Ewropea biex tgħin liċ-ċittadini biex jilħqu dan il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-familja? Ħanejlek, l-Unjoni Ewropea f'dan ir-rigward għandha poteri li tgħin permezz tal-leġiżlazzjonijiet, imma naħseb finalment iridu jkunu l-Istati Membri kif rajna wkoll jiġri f'pajjiżna fl-aħħar snin biex verament jgħinu lis-soċjetà tagħhom u jgħinu lill-familji tagħhom. Għaliex qed ngħidlek, għaliex pereżempju jekk inħares lejn il-Parlament Ewropew, il-Parlament Ewropew għal darba darbtejn ipprova jimbotta fuq il-lif tal-maternità. U dejjem sibna ostakolu għaliex il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea mhux kollha qablu mal-istess pożizzjoni tagħna. Imma bad pereżempju tara pajjiż bħal tagħna bħal Malta li minkejja li m'hemmx din id-direttiva fuq livell ta' Unjoni Ewropea, xorta ħass li għandu jagħmel u jestendi anki dak il-lif. Issa pereżempju jekk tħares lejn dan il-gvern anke xi propona fl-aħħar elezzjoni, qiegħed imur anke pass oltre minn hekk. Qed jgħid hemm ħarsux biss għal-lif tal-maternità u dak li huwa magħruf bħala l-parental leave. Ejja jkollna lif tal-familja. Xi ħaġa li jien personali naqbel ħafna magħha, b'mod partikolari illum il-ġurnata meta il-modell tal-familja huwa differenti minn kif kien fil-passat, meta inti għandek nisa li forsi mhijiex daqshekk mifruxa imma teżisti. Nisa li huma il-sors ewlieni tal-dħul finanzjarju tal-familja, meta inti għandek nisa li forsi m'għandhomx bżonn dawk il-ġimgħat kollha ta' maternity leave imma jiftehmu bejn l-om u l-missier, pereżempju, biex dak il-leave ikun jista' jintuża mit-tnejn li huma.
Issa japplika għal kulħadd l-istess, le ma japplikax għal kulħadd l-istess, u fejn għandek familji fejn il-maranda bżonn dawk il-ġimgħat kollha tal-maternity leave, għandha toħodhom. Imma mhux neċessarjament kull familja għandha l-istess ħtiġijiet u naħseb irridu anki aħna nibdew nindirizzaw dawn il-ħtiġijiet ġodda mingħajr ma inċaħdu xejn minn lil dawk il-persuni li xorta għandhom bżonnijiet kif kienu qabel, ġifri li għandhom bżonn jieħdu l-ġimgħat kollha tal-maternity leave. Interessanti li l-Unjoni Ewropea bħalissa da taħdem ukoll dwar direttiva biex inħalaq il-bilanċ bejn il-xogħol u l-familja u qed irid jara issa x'se jirriżulta minn dak l-aspett. Però naħseb li dan huwa suġġett jiena ngħidlu sensittiv ħafna għaliex ħafna drabi meta titkellem b'ċertu mod dak li jkun jaħseb li din ħatapplika kulħadd l-istess u ngħid li huwa sensittiv għaliex għandna ħafna tipi differenti ta' ħtiġijiet li l-ġenituri għandhom bżonn, li l-familji għandhom bżonn u jrid ukoll l-ġijiet li jkunu qegħdin jindirizzaw lil dawk il-persuni fid-differenzi tagħhom u inizjattivi li jindirizzaw dawk il-persuni fid-differenzi tagħhom. Doktora Zuppardi, meta inti għandek familja moderna l-lum il-ġurnata għandek il-żewġ ġenituri biex ngħidu hekk it-tnejn jaħdmu ħafna drabi u meta jkollok it-tfal xi trabbi, l-isfidi jkunu dejjem ikbar biex issib bil-bilanċ bej il-karriera u l-familja u nitkellmu ħafna dwar il-quality time, kemm huwa importanti li tagħti dak il-ħin ta' kwalità speċjalment jekk għandek it-tfal. Imma għal xi huwa daqstant importanti anke biex ikollok relazzjoni familjari b'saħħitha. Ara, l-ewwel qed nixtieq nitlaq minn punt ħafif ħafna. Din tal-quality time għax dik kelma li lili tbeżżani ħafna. Għax ħafna nies peress li issa din saret klixxe, il-quality time saret qisha xi ħaġa entità għalija partikolari. U tinkutani proprju għalhekk illa għaliex ħafna nies jagħmlulek 10 minuti jilagħbu ma' tfal u dak quality time li mhux quality time. Biex ikollok il-kwalità, irid ikollok il-kwantità. It-tfal biex jilagħbu miegħek u l-mara u r-raġel biex ikunu flimkien, iridu l-ħin. L-affarijiet isiru bil-ħin mhux sempliċement għax qadna 15 minuta bil-qiegħda noqogħdu nbaċċu ma nsolvu l-problemi kollha. U naħseb din hija importanti ħafna. Għaliex importanti li nqattaw il-ħin flimkien. Illa għaliex jekk inti tara r-relazzjonijiet, kwalinkwe relazzjoni, jekk m'hemmx il-kelma, m'hemmx relazzjoni, fri jekk aħna m'għandniex il-ħin u ma nagħmlux il-ħin fuq kollox għax qatt m'għandu, nagħmluh irridu priorità. Jekk ma nagħmlux il-ħin biex noqogħdu nitkellmu flimkien, fuq kollox jista' jkun fuq il-karawet, fuq iċ-ċiċri, fuq in-nies, fuq ix-xtrid, l-importanti li nitkellmu. Għax dak li jaqgħodhom in-nies, speċjalment meta nitkellmu mbagħad fuq ir-relazzjoni tagħna stess, fuq it-tbatijiet li qed għaddejjem minnhom, fuq id-diffikultajiet li għadek kemm semmejt tkun għandek qed trabbi tfal. Kważi ħafna problemi jiġu jidhru, ma tista' tissuperhom qatt għax pereżempju bħal ta' żmien u jibda mar it-tfal marda wara l-oħra inkoll u mbagħad jgħaddilhom huma. Dawn huma kollha kriżijiet kontinwi li l-familja żgħira speċjalment tkun qegħda minnhom. Għax naħseb dina wkoll punt importanti li rridu naraw din tal-ħin flimkien fil-familja f'termini developmentali. Jiġifieri f'termini fejn mhux il-familji kollha qegħdin fl-istess fażi fil-ħajja, hemm minnu bħali jien u l-mara waħedna d-dar, imma wkoll hemm bżonn l-inqattaw il-ħin flimkien, hemm bżonn dan li qed ngħidu l-quality time. Għax dan huwa jekk jinaq qiegħed tajjeb fir-relazzjoni, il-performance tiegħek anke x-xogħol se tkun tajba. Jiġifieri hawnhekk naqbel ma' Mirjam għax qalet dawn punt sensittiv ħafna, sensittiv għax jolqod kull aspett tal-ħajja, l-ekonomija, l-industrija, l-edukazzjoni, kull aspett tal-ħajja. Illa li x'jekk inti m'intix kuntent id-dar ma' tal-familja, ma tista' tkun kuntent imkien. U għalhekk speċjalment meta t-tfal ikunu qed jikbru, ikun hemm iżjed bżonn il-linqattaw iżjed ħin magħhom, mhux il-mama biss imma ta' anke l-papa importanti ħafna għax dak li tgħallimhom il-papa, il-mama ma jistax jgħallimulhom il-papa u dak li jgħallimhom il-papa ma tistax tgħallimulhom il-mama. Jiġifieri t-tfal għandhom bżonn iż-żewġ ġeneri magħhom. U naħseb din hija importanti ħafna. Fl-istess ħin irdu jqogħdu attenti għax hemm bilanċ delikat ħafna li jridu jżommu bħala ġenituri li ma jinsewx il-koppja. Għax aħna meta jkunna tfal u nsiru mamma u papa, irridu ma ninsewx li aħna husband and wife ukoll. U dak l-element, dak l-aspett irridu naħdu ssibu ħafna. Għax jekk jispiċċa dak, tispiċċa l-familja. U qed ngħidan proprju għax illum sfortunatament waħda mill-ikbar problemi li jsibu n-nies fir-relazzjonijiet tagħhom huwa nuqqas ta' ħin biex jitkellmu. Allura mbagħad ma jitkellmux laqqas fuq din id-dinamika li kontinwament inbidel, jien għandi tfal u parent u joħdu li saħħti u mbagħad tiġi fil-għaxija, nintafa fuq is-sufa nhar it-television u norqod. Mela jispiċċa s-sess, jispiċċa
il-konverzazzjoni, speċjal kontatti, speċjal kollu, u relazzjoni speċjal. Jekk tispiċċaw mami u daddi, jekk tispiċċaw il-husband and wife, jispiċċaw il-mamu u daddi x'infirdu. U tfal ibatu anyway. So dan huwa verament delikat għax tidħol l-edukazzjoni, kwalinkwa aspett fil-ħajja. Mirjam, skont statistika reċenti li kienet pubblikata reċentament li der li f'Malta għandna l-ogħla rata ta' employment gender gap mill-pajjiżi kollha ta' l-Unjoni Ewropea. Taħseb li dan jista' jkun riżultat tal-fatt li ħafna nisa Maltin u Awċin għadhom ma laħqux dan il-bilanċ bejn il-karriera u x-xogħol? Ħanejdlek, wan mhux faċli li tilħaq bilanċ bejn il-karriera u x-xogħol. Fl-istess imma mhuwiex impossibbli. Għaliex ħafna nies jaħsbu li forsi bil-forsi inti rid ikollok jew waħda jew l-oħra. Issa biex it-tnejn li huma jirnexxu biex inti ikollok bilanċ bejn il-ħajja mal-familja mal-partner u x-xogħol, jiena nemmen li hemm bżonn il-kontribuzzjoni ta' kulħadd. Jiġifieri spiċċa żmien fl-opinjoni tiegħi li l-mara trid tagħmel l-affarijiet kollha. Tad-dar li meta ġiet mix-xogħol titterġa' tibda x-xogħol, tad-dar li responsabilitajiet tat-tfal u anki ngħid tal-anzjani għaliex tajjeb li jinħarsu lejn il-perjodu kollu fil-ħajja ta' persuna. Inti għandek ġieli l-ewwel koppja li jridu jieħdu ħsieb it-tfal tagħhom, għandek il-qudiem meta jkbru l-ġenituri koppji li jridu jieħdu ħsieb il-ġenituri tagħhom. Issa ħafna drabi sfortunatament mhux fil-kultura tagħna biss, issa dik ir-responsabilità tgħin ta' fuq il-mara. U naħseb li hemmhekk għandna bżonn ukoll li konna bidla anke fil-mentalità u fil-kultura li dawn huma responsabilità sew tal-mara u anke tar-raġel. Għaliex it-tnejn li huma jekk qegħdin partikolarment it-tnejn jaħdmu, it-tnejn li huma jekk jista' jkun ikunu responsabbli għax-xogħol tad-dar, it-tnejn li huma jridu jkunu responsabbli għat-trobbija tat-tfal tagħhom. U għalfejn qed ngħid dan? Għaliex pereżempju statistika li jisemmu ħafna nies hija dik il-famuża li tissejjaħ gender pay gap. Jiġifieri kemm jitħallsu n-nisa u kemm jitħallsu l-irġiel. U jgħidulek għaliex in-nisa jitħallsu ħafna anqas mill-irġiel. Imma qed tara wkoll wieħed xa tieħu konsiderazzjoni meta jaħdem din il-famuża pay gap. Għaliex ir-realtà hi li għandek ħafna nisa li forsi wara li kollhom it-tfal jidħlu lura f'impjiegi li jkunu part-time. Allura inti qatt ma jista' ikollhom l-istess introjtu kif għandhom l-irġiel. Għandek ħafna nisa li jaħdmu pereżempju bil-reduced hours minħabba li jkunu jridu jmorru għat-tfal jew jridu jieħdu ħsieb ġenituri, eċetera. Allura dawn huma kollha affarijiet. Għandek ħafna nisa li joħorġu pereżempju sentejn mid-dinja tax-xogħol u mbagħad iridu jidħlu lura wara. Dawn huma kollha affarijiet li jaffettwaw dan il-gender pay gap. Fortunatament f'pajjiżna ngħid kellna inizjattivi li daħlu li għenu biex jidħlu aktar nisa fid-dinja tax-xogħol. Jiġifieri hemmhekk rajna żieda wkoll fil-ammont ta' nisa li jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Jiena l-appell tiegħi lil min iħaddem ukoll. Għaliex ħafna drabi min iħaddem jagħmel hemm min jagħmel il-ħajja faċli għal ħaddiema tiegħu, hemm min jagħmel il-ħajja diffiċli għal ħaddiema tiegħu. Ir-realtà anke mill-esperjenza li inti meta jkollok ħaddiema li tiegħu opportunitajiet bħal huma teleworking, bħal huma flexible hours, bħal ma tihom l-opportunità li jkollhom reduced hours, dawn huma koll affarijiet li jien narhom jagħtu fiduċja, inti għandek fiduċja fl-employee tiegħek f'min qed tħaddem. Dejjem rajt mill-esperjenza issa jkun hemm il-one-offs, imma dejjem rajt li min jaħdem ikun qed irott dik il-fiduċja lura lil min qiegħed iħaddmu. Għaliex jifhem ukoll li min qiegħed iħaddmu qiegħed jgħinu biex anke jkun jista' jilħaq dak il-bilanċ. Mhijiex mifruxa mal-postijiet tax-xogħol kollha u naf u nirċievi emails mingħand nies li pereżempju jgħiduli jiġifieri dawn huma entitajiet kbar li min għandhom ikun onestament nistenna ħafna ħjar li jgħidulek qed ilni nipprova biex forsi jtuni teleworking u assolutament ma jridux ituni teleworking. Ilni nipprova biex ikolli flexible hours, jiġifieri flok pereżempju nidħol għall-argument fit-8 inkun nista' nidħol fid-9 u naħdem siegħa ekstra u assolutament ma jridux jgħinuni f'dak ir-rigward. U naħseb hemmhekk għandna bżonn bidla fil-mentalità, bidla fil-kultura u li nifhmu li wara kollox ir-relazzjoni bejn min jaħdem u min jaħaddem hija wkoll relazzjoni ta' fiduċja u hija relazzjoni bħal kwalunkwe relazzjoni oħra. Doktora Soppardi, il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-familja għandu wkoll l-importanza psikoloġika għal kull wieħed waħda minnha u b'liema mod dan il-bilanċ jista' jgħin anke psikoloġikament? Ara, naħseb
nitlaq minn punt ieħor illi qed inħallu meta ngħidu x-xogħol u l-familja qed inħallu l-individwu barra. Għax l-individwu wkoll illum f'2018 iħossil bżonn illi jkollu l-ħin tiegħu waħdu għalih bħal imur il-ġiem, imur jiġri ġirja jew jagħmel naqa sport jew xi ħaġa. U allura qed nikkuntestaw issa bejn tliet elementi x-xogħol jien u l-familja. Li tagħmilha narriżja komplikata l-ħajja. Għaliex huwa importanti? Importanti għas-saħħa mentali ta' dak li jkun. Jiġifieri naħseb jiena, again, isni bħalma tl-ewwel, jekk jiena qed inħossni tajjeb bija nnifsi, jekk jiena sodisfatt bix-xogħol tiegħi u sodisfatt ħankun sodisfatt id-dar. Jekk jien sodisfatt id-dar ħankun sodisfatt bix-xogħol tiegħi. Għax waħda taffettwa l-oħra, jiġifieri fil-fatt. Anka meta naraw il-każi, pereżempju, li nintaqgħu magħhom, mhux l-ewwel darba li konna każi ta' xi ħadd frustrat ix-xogħol imur id-dar u jagħmel straġi d-dar joqgħod jiġġieled mal-mara jew mar-raġel, whatever, jew jeħlu tfal, toqgħod issawet it-tfal, u viċe versa, mhux l-ewwel darba li jiġġieldu d-dar u mbagħad imorru x-xogħol u miskien li mgħallem jew il-kollegi għax ikun bin-nervi, eċetera, eċetera. Isu, allura naħseb dan il-bilanċ huwa importanti minn għalija jiena l-Unjoni Ewropea kienet irrakkomandaċi ftit snin ilu. Illi meta t-tnejn ikunu jaħdmu, jaħdmu 30 sija kull wieħed flok 40 sija, il-ġimgħa full, biex ikollhom biżejjed ħin jintegraw imbagħad l-esperjenza ta' barra. Jista' jkun kienet xi proposta ma' maddi. Jista' jkun iva, jista' jkun kienet xi proposta. Issa il-problema li meta daw ma jintegrawhomx, il-koppja ma tintegrawhomx daw. Jiġifieri xi ħadd jegħleb, jew il-familja tgħeleb, jew ix-xogħol jegħleb, jew jien neħleb il-kumplement għax niddedika ruħi għall-maratoni. U noqgħod niġri minn filgħodu sa flaġija. Affarijiet li jiġru daw, ara taħsbu li ma jiġrux. Hemmhekk ħajbati kulħadd, anke jiena, anke jekk ammur niġri u minn għalija qed nieħu pjaċir niġri, at the end of the day nħossni guilty, nħossni ħażin, nħossni tqil, ma nħossni soddisfatt. Jiġifieri dak il-bilanċ huwa proprju importanti għall-psikoloġija ta' kulħadd, tal-membri kollha tal-familja u anke tal-kollegi tiegħi x-xogħol. Jiġifieri it's very wide. Għax jekk jiena ma nkunx happy x'imkien, kullum kien ħadd irrifletti aħna bnedmin taddemu l-ħam u nillikjaw. Kullum kien fejn kunu nillikjaw. So I think this is important for mental health, I think it's important għar-relazzjonijiet, hija importanti għat-tfal illi aħna nkunu preżenti, ħanerġa' nirribatt l-istess paroli, imma dik ir-realtà llum it-tfal neqsin ħafna mill-ġenituri tagħhom. U peress li ħafna nies jaħdmu, importanti li meta nkunu d-dar imbagħad mhux għajjen, jew għajjena, u forsi nagħmel xi ħaġa ta' malaj biex nieklu, jew nixu takeaway, u nieklu u noqgħod niġġieled mat-tfal biex jiżbarazzaw, jew inatfu, jew għax qed iħammġu, jew noqgħod nippikja fuq dal-affarijiet. Importanti li niffurmaw ir-relazzjonijiet magħhom tajjeb, għax it-tfal għandhom bżonn jikbru, m'għandniex bżonn OCD id-dar, m'għandniex bżonn kollox ilek u kollhom kien ngħidu. Id-dar mhux showroom, dak nagħmlu ħalta showroom aħna, imma id-dar għandha tkun home. Kulħadd jista' jgawdi l-inxur xi, mhux l-affarijiet materjali biss, għax affarijiet materjali imorru jiġu. Hekk tmur lek tarbija jew tmur lek il-mara jew ir-raġel, għajdli x'ibqa' fik, ħajtek. Kien kisillek it-television jew tgħaddiġi ma' mingħajr mhux tgħixri xejn. Anke jekk ma jkollok flus u mbagħad tixxi ieħor xi darba, imma il-mara it-tfal mhux sedek. U naħseb dawn huma importanti. Qed ngħid mewt metaforikament, għax ir-relazzjonijiet imutu wkoll ta' it-tfal ma jkellmux il-ġenituri hawn kemm trid. Ġenituri ma jkellmux it-tfal hawn kemm trid. Separazzjonijiet hawn kemm trid, jiġifieri hekk tmut ir-relazzjoni mhux neċessarju meta xi mutu n-nies fiżikament. Mirjam, forsi l-aħħar kumment minnaħa tiegħek. Meta nisma' lil Charles jitkellem qiegħda ngħid minix qed ngħid il-gvern jirregola l-familji, imma il-gvern għandu responsabilità kbira biex jiffaċilita l-ħajja tal-familja. Jekk inħarsu lejn miżuri li ddaħlu, naħseb hemm ħafna miżuri li ddaħlu riċentement u li qegħdin jippruvaw jiffaċilitaw il-ħajja tal-familji. Imma nemmen li bħal kull ħaġa oħra fid-dinja u fil-ġurnata tal-lum, il-familja qiegħda tinbidel bl-istess mod l-inizjattivi jridu jbidlu għaliex din hija xi ħaġa ħajja. Eżatt, u kapaċi għandna inizjattivi li huma tajbin u li rridu anke nestenduhom. Jiġifieri jekk pereżempju anke nħares lejn il-kwestjoni ta' child care services. U l-free childcare, aħna tajjeb ngħidu aħna wieħed minn ħames membri tal-Unjoni Ewropea, ġifri ħames membri minn 28 li noffru servizz bħal dan. Però jiena jekk ikolli nħares minn perspettiva tiegħi, diġà nħares li kif dan is-servizz jista' anki jinbidel iktar biex jgħin aktar lill-familji u jadatta eżatt għall-ħtiġijiet tal-familji.
hemm ir-responsabilità. U eżatt, għandna ħafna familji differenti għaliex illum il-ġurnata anki għandek familji li rridu nibdew nindirizzaw għaliex fihom hemm tfal, fihom hemm realtajiet ġodda li rridu nħarsu lejhom ukoll. Jiġifieri dan kwalunkwe inizjattiva, kwalunkwe liġi, il-liġijiet huma ħajjin u jridu jinbidlu b'dak il-mod. Għandek ir-responsabilità tal-ġenituri, jiġifieri jiena meta qed nitkellem hekk, fl-opinjoni tiegħi nara r-responsabilità tal-gvern, hemm ir-responsabilità tal-ġenituri, hemm ir-responsabilità tal-koppja li tara li l-familja tagħha hija b'saħħitha. Tal-industrija. Hemm ir-responsabilità kbira tal-industrija. U għawek nappella l-industrija wkoll, nifhem li meta huma jħarsu lejn ċertu inizjattivi jaraw li forsi hemm l-aspett finanzjarju, però hemm l-aspett psikoloġiku, hemm l-aspett soċjali. Għaliex jekk inti tagħmel il-ħajja iktar faċli għall-ħaddiema, jiena nemmen il-ħaddiem ħajtek iktar. Jiġifieri din hija xi ħaġa li se tgħin liż-żewġ naħat. Ikollok ħaddiema. Pajjiżi li pruvawha u ttestjawha u għaddit mit-test over and over again. Kif titkellem pereżempju fuq l-ispajjiżi Skandinavi. Daw għandhom fost l-iktar sistemi li huma avvanzati. Għandek dik il-fiduċja bejn min jaħdem u min iħaddem, għandek il-ħaddiem li qed jagħti lura dik il-fiduċja li int investejt fih u naħseb qed jandok bdidej l-industrija tkun qiegħda tiggwadanja ħafna iktar. Grazzi ħafna Mirjam, grazzi ħafna wkoll lill-terapista Dr. Charles Azzopardi u nawguralkom il-kumplement tal-ġurnata tajba. Grazzi lilek. Qabel nagħlqu naraw issa servizz li jittrattaw wħud mill-impenji li kellha l-Ewroparlamentari Laburista Mirjam Dalli kemm lokalment kif ukoll fl-istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea fil-jiem li għaddew. Waqt li kienet qed tindirizza seminar għal ġurnalisti organizzat mill-Parlament Ewropew fl-okkażjoni ta' Jum il-Mara, l-Ewroparlamentari Mirjam Dalli sostniet li n-nisa m'għandhomx bżonn lil xi ħadd biex jagħtihom vuċi iżda għandhom bżonn spazju biex jinstemgħu. Dr. Dalli qalet li ħafna nisa sabu ruhom f'sitwazzjonijiet fejn kellhom jaħdmu aktar biex juru li huma kapaċi, daqs u aktar mill-kollegi tagħhom irġiel. Waqt li ħeġġet lil irġiel sabiex jipparteċipaw fid-dibattiti dwar l-ugwaljanza bejn is-sessi u argumentat lil irġiel kellhom ikunu parti mill-proċess li jagħti s-seta lin-nisa. Rigward il-kwoti tal-ugwaljanza bejn is-sessi, Mirjam Dalli sostniet li dawn huma importanti għax il-bidla mhijiex sesseħ waħedha. Temmet tajt li r-rappreżentanza femminili żgħira ta' pajjiżna ilha moħħla għal madwar 10% sa mill-1950. U għalhekk jeħtieġ li s-sitwazzjoni tinbidel malajr kemm jista' jkun. Fuq l-istess tema, Dr. Mirjam Dalli indirizzat ukoll attività annwali organizzata minn Vassallo Group. Fid-diskors tagħha l-MP Dalli qalet li minkejja li żdiedu n-nisa fid-dinja tax-xogħol, xorta waħda qed għandna sitwazzjoni fejn qed għandna persentaġġ baxx ħafna ta' nisa li qed isservu fuq bordijiet tad-diretturi u li qegħdin fit-tmun tal-kumpaniji u entitajiet pubbliċi. Mirjam Dalli qalet li rappreżentanza ugwali bejn in-nisa u l-irġiel tikkumplimenta u ssaħħaħ in-negozju jew l-entità għax itmexxija tkun tinkorpora fiha perspettivi differenti. Waqt seminar dwar il-miri Ewropej dwar l-enerġija organizzat mill-Kamra Maltija tal-Kummerċ, Intrapriża u Industrija, l-Ewroparlamentari Laburista Mirjam Dalli tkellmet dwar il-ħidma li qed twettaq fil-Parlament e kif hija r-rapporter li qed tinnegozja it-tnaqqis tal-emissjonijiet tas-CO2 mis-settur ta' trasport. Dr. Dalli qalet li bħala ċittadini Ewropej jagħtitx li nkunu aktar ambizzjużi jekk irridu li l-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea jagħmlu ħilithom iktar u jinvestu aktar f'enerġija nadifa. Żidet tajt li qed insab kommessa li tkompli tħeġġeġ favur aktar riċerka u investiment teknoloġija innovattiva li tiskura li jkollna vetturi li ma jitfawx emissjonijiet perikolużi fl-arja fil-waqt li saħqet li pajjiżna jista' jiservi ta' eżempju għal pajjiżi oħra dan ir-rigward. Il-ġimgħa 9 ta' Marzu l-Ewroparlamentari Mirjam Dalli ħadet sehem f'dibattitu politiku kontra l-Ewroparlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola waqt il-programm Xarabank fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Waqt dan id-dibattitu Dr. Dalli żvelat kif rapport dwar il-medja fl-Ewropa li mkien fih ma kien jissemma pajjiżna saritlu emenda minn Roberta Metsola biex jiddaħħal isem pajjiżna f'dawl ikraħ. Dalli qalet li din hija prova ċara oħra
ta' kif Metsola qiegħda kontinwament tipprova timmina lil pajjiżna fl-istituzzjonijiet Ewropej. L-emenda li daħlet Metsola tgħid li r-rapport għandu jkun imħasseb bil-livell ta' ħelsien tal-midja f'Malta. U l-MP tal-PN qalet li din hija medda u li r-rapport għandu jitkellem ukoll f'dan is-sens. Dikjerazzjoni iebsa Dr. Dalli saħqet li din mhijiex l-ewwel darba li Metsola marret quddiem l-istituzzjonijiet Ewropej biex tagħmel ħsara lil pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista għandu lil Roberta Metsola u lil David Kaza li darba waħda wara l-oħra iħossuhom komdi imorru jugżaw lil Malta quddiem l-istituzzjonijiet Ewropej u tidru li tieħdu gost tagħmluha u ħansemmilek il-programm ta' ċittadinanza b'investiment tmorru quddiem l-istituzzjonijiet Ewropej fl-2013. Fl-2014 tivvutaw biex tħallu isem Malta f'riżoluzzjoni u tissemma Malta biss. Fl-2016 fuq l-istess programm tmur quddiem il-Kumitat tal-Libertajiet Ċivili appuntu biex tissemma Malta. Kien hemm interess f'dan id-dibattitu konna tlieta minn nies. Jiena, Roberta u ċer, daqshekk kien hemm interess. Affarijiet oħra, il-proġett tal-enerġija. Kemm il-darba mort quddiem l-istituzzjonijiet Ewropej biex twaqqaf il-proġett tal-enerġija. Ma kontx kuntenta bil-proċess kif sar, qed li qegħdin niksru d-direttiva Seveso, qed li huwa ta' riskju għan-nies, qed li se jkun hemm problemi kbar. Il-Kummissjoni Ewropea ma tagħtekx raġun. U b'dak is-servizz naslu fit-tmiem ta' programm ieħor Priorità Malta. Nirringrazzja lil kru tekniku u lit-tim tal-produzzjoni u lilkom it-telespettaturi li minn ġimgħa għall-oħra tingħaqdu magħna u nfakkarkom li programm ieħor bħal dan jixxandar nhar is-Sibt fil-5 neqsin 5. Grazzi talli kontu magħna u nsellmilkom.